F'lecture fl-Università l-Antika fil-Belt taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella tfakret il-memorja tat-tabiba Marija Xiberras li kienet minn tal-ewwel f'Malta li meddet għax-xogħol biex tgħin persuni li kienu ntrikbu mill-vizzju tad-droga. Il-lecture li sar bħala parti mill-25 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Aġenzija Setqa kien indirizzat mill-President Vella li tkellem dwar ir-relazzjoni li kellu mat-tabiba Xiberras u ddeskrivija bħala mara brieda qawwija li kienet tgħin lil dawk l-iktar vulnerabbli. Attribut li kien jidher fiha anke fi żmien meta kienu qed jistudjaw il-mediċina flimkien fl-Università. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni għall-Ħarsien Soċjali l-FSWS, Joe Gerada, stqar li Marija Xiberras kienet mara tal-azzar li bdiet tgħin lill-vittmi tad-droga f'Malta fosthom bit-twaqqif taċ-ċentru detox fl-Isptar San Luqa. Marija Xiberras kienet pjuniera fil-qasam ta' droga, kien l-ħila li tara fil-qudiem u tara il-challenges li kienu ġejjin u kienet kellha l-kuraġġ ukoll li tirrispondi għalihom. U aħna nqisuha bħala punta referenza importanti għall-iżviluppi li seħħu f'dan l-aħħar snin. Is-Sur Gerada qal li l-Aġenzija qed taħdem biex tilqa' sustanzi ġodda billi fost l-oħrajn tħarreġ lil ħaddiema tagħha biex ikunu mħejjija għal dan it-tibdil. Is-sustanzi qegħdin jinbidlu b'mod regolari u b'mod drastiku kultant, allura aħna rridu dejjem inkunu imħarġin u professjonalment ippreparati u biex xogħol irriċerkat u preparat biex aħna nkunu nistgħu nilqgħu għal dak kollu li niffaċċjaw. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq li llum l-Aġenzija Setqa toffri servizzi mmexxija minn nies professjonali u dedikati biex jgħinu lin-nies li jintrikbu minn sustanzi illeċiti mill-vizzju tax-xorb kif ukoll minn dipendenzi oħrajn fosthom l-internet u l-lob tal-azzard. Saħaq li bħal Marija Xiberras il-ħaddiema tal-Aġenzija qed jgħinu lil dawn in-nies jirriformaw ħajjithom għal ġejjieni aħjar u l-bogħod mill-vizzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.